In-nies kienu jistaqsuni kif nistgħu ngawdu din il-villa u issa l-Kalkariżi se jkollhom dan l-aċċess. Din kienet ir-reazzjoni pożittiva tas-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina mal-mikrofonu ta' One News. Arrestawr li qed isir Villa Portelli b'investiment ta' 3 miljun euro. Din il-villa storika mibnija fis-seklu 18 qed isir ilha xogħol ta' restawr minn Heritage Malta biex tkun tista' tibda titgawda mill-pubbliku. Ix-xogħol li qed isir sejjin biex il-pubbliku jgawdi l-villa mingħajr ħlas, mhux bħala sempliċement mużew iżda wkoll fejn tiġi offruta esperjenza fuq diversi temi marbutin mal-wirt kulturali u anke tingħata viżibilità virtwali lil-wirt storiku wiesa' li għandu pajjiżna taħt il-baħar. Aquilina qal kif il-komunità laqgħet dan ix-xogħol b'mod pożittiv ferm li l-Gvern ċentrali permezz ta' Heritage Malta se jkunu qed jirrestawraw Villa Portelli. Tenna li din il-villa hi post sinonimu mal-Kalkariżi kollha u issa jistgħu jgawdu dan il-post b'mod edukattiv u kulturali. Mill-lat ta' komunità, il-Kalkariżi kuntenti li issa ser ikun jista' jkollhom aċċess għal din il-villa illi tant hija l-qalbna. Fil-fatt kienu jistaqsuni anke bħala sindku kienu jgħidu li ma' din il-villa kif nistgħu nidħlu fiha, kif nistgħu ngawdu aħna l-koll. U allura issa permezz anke tal-ispazji permezz tal-ġonna u l-ispazji pubbliċi tagħha, il-Kalkariżi u anke l-komunità ser tkun tista' tgawdi din il-villa. Il-Prim Ministru Roberta Bela żar il-post nhar it-Tnejn u fisser li dan ix-xogħol li qed isir frott deċiżjoni tal-Kabinett li għaddi għand Heritage Malta kien importanti biex il-patrimonju ta' pajjiżna mhux biss jitħares iżda jitgawda mill-familji u joffri esperjenza edukattiva f'ambjent sabiħ. Il-ġnien mal-villa li hu kbir aktar minn 4 tomniet ukoll se jkun jista' jitgawda mill-pubbliku fi spazju aħdar miftuħ li jservi ta' rilassament tal-komunità u għal attivitajiet edukattivi. Din il-villa fil-Kalkara fi żmien l-Ingliżi kienet ir-residenza tal-Ammiral. Hawnhekk Heritage Malta mistennija wkoll toffri esperjenza lil viżitaturi fejn ikollhom l-opportunità jsegwu restawr ta' dajjes tradizzjonali.